Grazzi li tal-li ġejtu. Din hija l-ewwel taħdita tagħna ta' dis-sena maħna Alt u ma' Line-MU il-Laqda tal-Malti. Illum ħan nitkellmu fuq il-lingwaġġ taż-żgħażagħ u llum għandna hawn il-Michael Spanjol biex jitkellem fuq is-suġġett. Grazzi. Grazzi tal-istedina u grazzi ħafna tal-li ġejtu. Iż-żgħażagħ u żgħażagħ fl-ispirtu, mhux hekk għax mħalta l-udjenza. X'taq nibda ftit fuq daw iż-żewġ kelmiet jew frażijiet li għażilt fit-titlu tal-life u tal-blieħ. U li għamilt huwa tħalt ftit f'Google u ktibtlu tal-life u tal-blieħ. U għażilt xi eżempji li taraw. Issa jien ikkupjajthom eżatt kif huma sewwa, ġifieri jekk hawn liema tal-Malti jew hekk titwerċux dak li se taraw. Mela libes aktar tal-life mis-soltu bil-leħja mqaxra u jneħlequ. Dak l-ewwel eżempju. Mbagħad ejjew lil kulħadd nuru kemm aħna grupp tal-life. Ħej daqġej is-sajf, x'ma nħobbux lil Karmnu x'inhu tal-life. Hawnhekk naħseb irridu jagħmlu xi ta' poeżija, naħseb sajf u life. Imbagħad daqsxejn twila, dar irridu jagħmlu xi ħamalli parti milli bdejt naqra. Ejja ħanamlu lej speċjali qalb l-alkohol, pirmli, tangi tal-lepard, imsielet kbar, lipstick aħmar, xagar, xar twil, minnaħa u mqaxxar minnaħa, draguni, Ford Escorts u kull ġennat li ġikom f'moħħkom. Narakom tfal tal-life. Xo. U xek tinqara. Ġifieri tal-life qed tintuża fis-sens li ngħidu xek xi ħaġa tal-ġen, xi ħaġa tajba ħafna. Imma tintuża mod speċifiku għall-ilbies għad-dera, li jibes aktar tal-life mis-soltu. Issa xi eżempji li sib tal-bliħ. Tal-bliħ kien hemm ħafna iktar eżempji. Naħseb raġuni ovvja u xek, għax tal-bliħi iktar attwali minn tal-life. B'dan il-proġett il-Maltin kollha se jsiru żnelli, sportivi u jkollhom figura tal-bliħ. Għalija il-fatt li ngħatajt responsabilità reali kienet esperjenza tal-bliħ. Morna parti tal-mediċina tal-bliħ. Okay? Tifel tal-ġenb, qalb tad-deb u karattru tal-bliħ. Taf li se jkollna show tal-bliħ din is-sena? U mazza, rrid ngħidilkom, rrid nagħmel avviż qabel ħajkun hawn, peress li nitkellem fuq il-lingwaġġ taż-żgħażagħ, xejn ma kulħadd għandu 18-il sena, u xejn. Żgur? Sej, mela, mazza, aħjar ġibt il-loħtok magħna għandha tal-bliħ. Sewwa. Kif qed naraw għandha użi differenti minn karattri sa esperjenza sa anke kwalitajiet fiżiċi. Sibt anke review fuq TripAdvisor, sewwa restorant partikolari għalli s-servizz kien tal-bliħ. Sewwa għandu ħafna affarijiet u isfel importanti għandu forza Juve, importanti ħafna. Tal-bliħ imma jienu nqalleb dik nara li hemm sens ieħor. Li hu kważi l-oppost ta' li qed ngħidu, ġifieri fl-ewwel eżempju li rajna tal-bliħ kienet jintuża fis-sens ta' xi ħaġa tal-moda, cool, tajba ħafna. Hawnhekk għandna dawk kienu diskussjonijiet f'termini politiċi, sewwa jgħidu ara veru bla limit. Issa qed jimplikaw li huma żun tal-bliħ. X'hekk issa hekk ġiet jgħidu tal-imġienen. M'għadix cool, m'għadix sabiħ l-affari. Ma tifilħux tkun aktar bsatas u l-kilba l-poter li għandkom hija tal-bliħ. Taraw, ġew għandna kważi l-oppost, għandna l-istess frażi li nduża b'żewġ sensi tista' maqlubin. Għaliex għażilt daw iż-żewġ espressjonijiet tal-life u tal-bliħ? Ir-raġunijiet huma erba'. L-ewwel raġuni hija għax huma xhieda tal-kreattività lingwistika. U x'hekk. Għax il-lingwaġġ taż-żgħażagħ huwa kreattiv ħafna. U life, ġifieri tal-life, u x'hekk nimmaġina ġejja mill-Ingliż life, imma s-sens bdejn totalment u x'hekk. Ġifieri m'għadix marbuta mal-ħajja, ma ħadet tifsira differenti. U bliħ hija forma partikolari ħafna, m'iniex ċert kif niktibha, jekk għandix niktibha bliħ jew le, għax din hija forma li ma ssibix fid-dizzjonarju. Fid-dizzjonarju vera kellna l-verb bliħ, u x'hekk, ġifieri sar iblaħ. Tgħid pereżempju jnaf jixjieħ u jibliħ. Imma hekk għandna nomis u x'hekk tal-bliħ, ġifieri. Limeta. Ekk jisi, Mela.
It-tieni raġuni hija storika. Jiġifieri, iż-żgħażagħ aħna kemm il-darba ngħidu ż-żgħażagħ jiddakru mill-Ingliż, dejjem jieħdu kliem mill-Ingliż u x'hekk. Hawnhekk li qed jiġri jisu bil-maqlub. Iż-żgħażagħ ta' dari kienu jużaw tal-life u x'hekk terminu mill-Ingliż. U ż-żgħażagħ tal-lum reġgħu marru lura l-Arbi, ġifieri introduxxew terminu mill-Arbi li hija daqsxejn strambu x'hekk il-biċċa tax-xogħol. It-tielet raġuni hija li huma xhieda żewġ espressjonijiet ta' kemm il-lingwaġġ taż-żgħażagħ huwa dinamiku u ħaj inkollu jinbidel. Ġifieri li jiġri għandek dil-binja partikolari li għandha tal fil-bidu. Mbagħad jinbidel ta' warajha, l-element ta' warajha. Ġifieri għandek tal-ġen, u x'hekk kien hemm żmien kienet bil-men magħha tal-ġen men, din naħseb inqata' tili ħafna ma nismaħha. Ma nafx hekk tiftakruhiex intom tal-ġen men. Iva, le, Mettju ma jiftakarix. Le, u x'hekk tara. Mbagħad hemm affarijiet bħal tal-ostja, tal-baż, tal-mawx, din forma miġdid m'għandix idea kif tinkiteb li ma le mhux tagħna ta' warajna u min tużaw entom tal-mawx iva tara. Ta' żminkom tal-mawx. Nimmaġina le ġifieri tal-mawx għaliex mhux mawx bħal. Hekk nimmaġina ġifieri blakka hemm apostrofu akka imma tingħat hekk. Imbagħad għandek affarijiet ġodda bħal tal-alla jew talla, sempliċement talla, ġifieri daw huma tafena fin ġodda, ġifieri f'żożiti qatt ma smajthom. Waw xi eżempji li sibt fuq l-internet. Subwoofer tal-alla, grupp tal-mawx għandkom bro, sew tibqa' sejra l importanti. Daw qed juru kemm il-lingwaġġ taż-żgħażagħ huwa dinamiku, il-ħin kollu jinbidel. Dawn naturalment dil-binja hija parti forom oħrajn li juru ifissru l-istess u x'hekk sinonimi oħra bħal faqa jew faqa sew, ukoll faqa sew qdimet le, imma faqa baqgħet. Bomba, mbagħad jifqa u jaqsam, daw ukoll ġifieri mhumiex ta' żmien. Il-ġenerazzjoni ta' wara jgħidu pereżempju film jaqsam u jifqa tintuża ħafna anke jmorru xi kunċert jgħidu fqajtu kull mem pereżempju, hemm ħafna użi ta' jifqa. Meta fi żmieni kien hemm trendi, ma nafx forsi tiftakruha minħabba l-influenza ta' minibugs jiftakar. U għamilt le twila għax kienet trendi u xejn tibqa' ġebbet li miġi daw telqu mbagħad. U r-raba' raġuni, x'intilkom li erba' raġuni fejn għażilt tal-life u tal-bliet. Jekk tippermettuli ħanżommkom ftit cliffhanger sewwa tistennew ftit u mbagħad ngħidilkom. Qabel ngħidilkom x'qed nitkellem ftit fuq il-bidla fil-lingwa x'hekk li qed nitkellmu fuq il-lingwaġġ taż-żgħażagħ u fuq il-lingwaġġ li jinbidel. Mela l-bidla fil-lingwa u hekk hawn ftit eżempji mill-lingwaġġ taż-żgħażagħ sewwa tista' tara ftit is-snin tieħduhomx bis-serjetà sewwa ma tista' tara kif it-tislim taż-żgħażagħ inbidel minn hawn ras għal hawn men, hawn king u x'hekk u issa hawn bro jew f'xi dialetti hawn bro. Mhux ħankellimkom fuq il-lingwaġġ taż-żgħażagħ l-ewwel ġieli hija priedka ta' ħafna ilu, sewwa l-1757. Araw ftit jirnexxilkom x'taqrawha jew taqraw biċċiet minnha dil-priedka. Ħanejkom biċċa sewwa, ġa tafuh aħjar minni. Li fl-affari tal-gwerri wieħed li rtira bil-propost u kawtila la in-neċessità tobbligah huwa ġifieri jakkwista l-istess meritu ta' battalja. Infatti kif naqra fl-istorja sakra David, raġel ta' animu tantu kbir li kien sab it-tarf ta' Golija, li kien il-biża tal-armati li kien rażżan orsijiet u lewni mingħajr armi fidejh, ma smajtux issa kif jitkellem. So din hija silta żgħira minnha di priedka tibqa' sejra. X'nistgħu nosservaw fiha? Nista' nsaqsi jew le għandna bżonn il-mikrofonu. It-Taljan, L-influenza Taljan. Fiex imma l-influenza Taljan. Pereżempju ġa il-ħosta ġ ma kienx hemm Sewa l-ortografija ngħidu kif inhi miktuba ju għandek il-ġ. Li laqtit li għajnejja il-ħosta ħ ta' akka Iva? mibdur fuq il-x. Sewa ortografikament. Sakemm bdejt taqra ma bdejna x'inhi dik Sewa, il-kelma. sewa. Għandek influenza mill-isqalli fej Latin, ux? Iva. Tajjeb ngħidu li din hija priedka, ġifieri din mhux bil-fors li kif dal-predikatur kif kien jitkellem waqt il-priedka l-istess mod kien jitkellem imbagħad meta joħroġ barra
ġifieri taf kif huwa daqsxejn kuntest formali. Imma veru hemm ċertu espressjonijiet li huma joqorbu lejn il-Latin, u jew il-Taljanizzanti. Kodba kienu miktubin. B'dan mod, u xejn. Iva, ġifieri. Tosservaw xi ħaġa oħra? Hemm xi ħaġa li laqtitkom apparti l-ortografija. Ija għandna sentenza twila, iva. ċaġa fuq il-gwerer. Gwerer, inti gwerer qed tgħid. Imma mhux qed jgħid. Gwerri. U qed jgħid gwerri. Tassew. Qed jagħmel juża plural sħiħ. Dak li llum sar plural miksur, u gwerer. Għax bit-Taljan kien hemm gwerre. Sewwa. U kien għadu sħiħ. Allura kien teqreb hemmhekk, issa mbagħad Aħna ksirnija. Ġifieri hemm differenti żgur fil-kitba. Il-kitba hija l-ewwel ħaġa li tolqtok li hija differenti. Pereżempju, għandek ortografija li hija pjuttost ibbażata fuq it-Taljan u fuq l-isqalli. Sewwa hemm pereżempju x-x dik li llum niktubuha x qiegħda miktuba SC u xek flimkien bħal biex smajtux. Il-K miġġiet qed jiktibha daqqa C u daqqa CH kif isir fit-Taljan. Allura għandek kbir miktuba C imma kif miktuba CH. Iż-Z jiktibha S u xek kif għandek fit-Taljan wara kollox m'għandekx iż-Z fit-Taljan u xek tuża S. U li għandek kurjuża hija li l-H qed jiktibha x-x tagħna u xek l-X. Issa di t-turik allura kull fejn huwa il-sen il-H. U hemmhekk li tiġi kurjuża għax mela. Laqtitni fil-slajd ta' qabel l-oħra. Fejn hemm wieħed miktuba bit-T fl-aħħar. Iva. Issa nagħmlu bid-D għax ngħidu familji ta' waħda. Iva. Il-kurġa tiegħi kif kienet tinkiteb waħda mbagħad Iva. bil-lingwa Kif nikdbu l-lum sewa l-lum noqogħdu ngħidu għandna l-erq, allura jekk ħad tikteb jekk ħad tikteb jekk tikteb hops, nafu nikdbuha b'Ż minn kellek nismgħu PS, għaliex nafu għandek ħobża, għandek l-erq b'Ż, ħabbes, ħabbiż, eċetera. Dak iż-żmien kellek kważi kulħadd qed jiżviluppa l-mod tiegħu kif jikteb, l-ortografija tiegħu. U ħafna drabi kienet ibbażata fuq il-ħoss. Daħlet wara Vastelli kien diġà introduċa ftit l-idea, ma issa li hemm kurjuż huwa l-ew il-ħ u xek, kull ma għandu l-ħoss tal-ħ jiktibha X x. Nibdew minn isfel, araw huwa u xek, u jiktibha huwa u xek huwa. Dik turina li mhux bidliet fil-ortografija kellek imma anke fit-tlissin fil-pronunzja, ġifieri l-akka il-ħoss li huma l-isnuħx. U kienet iħossu. U qed jikteb kif iħoss u xek qed ngħidu. Fehimna u xek, femna tiġi fehimna. Kolħa għamilhom, u xek, kollha għamilhom tiġi kolħa għamilhom, u xek kif iħossom. Kieku ma kienx ħajktibha, kieku mhux itħossha. Hemm xi affarijiet oħrajn ukoll, hemm pereżempju il-K iktar tard saret ġi juża sakra, ġek forsi b'influenza toqrob iktar lej Italjan li aħna mbagħad dawrnija G, għax il-K u l-G kemm il-darba jinbidlu. Jew għandek qed juża l-istess ħoss il-K kemm għal naqra, qed nakra u xek, u anke l-kbir. Hemm affarijiet ukoll grammatikali, gwerri kienet waħda minnhom mhux hekk aħna nużaw il-plural miksur illum gwerer, imma qed juża l-plural gwerri. Oħra li għandu hija orsiet, xek. Huwa plural sieħ dan, imma aħna nużaw orsijiet u kellu plural ieħor, orsijiet. U li interessanti għandu biċċ oħra jgħid dawk, ġifieri dawk, kieku llum ngħidu dawk il-partijiet. U qed juża parti kemm bħala singular kemm bħala plurali, jiġi plural invarjabbli, sew llum ngħidu partijiet. U hemm ħaġa li toqtok ħafna f'daw il-pritki huma l-verbi, hemm ħafna verbi taljanizzanti. Pereżempju ibżonja, ġifieri għandu bżonn dik illum ngħidu għandu bżonn, tiġi ibżonja. Sewwa, illum noqogħdu nitkażaw bil-kokijiet fuq it-television li jgħidu tifrajja u tibbejkja, ġifieri daw l-istess ħaġa kienet jagħmlu bit-Taljan, ma flok bl-Ingliż, ġifieri bżonja tilloda, ġifieri tfaħħar mill-lodare mit-Taljan. Fuori esce di tajba fuori esce, ġifieri tiqisu xi ħadd illum mill-Ingliż qed jgħid jinnaf ibbażoffja pereżempju jew xi ħaġa hekk, le jaqgħodhom flimkien. Is-sors ta' din il-britka hija minn Belt jew tal-Birgu dik kienet, tal-Birgu. Iva. Imma ifhem, għandek lingwaġġ partikolari f'kuntest partikolari tal-pritki.
Li hemm interessanti juża bedu blajn. Għad għandek lajn edemmek. Sewa, li mbagħad aħna tlifnija. L-istess ħaġa għaddejja bħalissa pereżempju b'safa u xek. Safa bħalissa ndeċiżi jekk nikdbu jiġ bl-apostrofi jew le, għax hemm xi ħud jgħidu sfat, oħrajn jgħidu sefet u xek. Xi ħud jgħidu sfaw, il-maġġoranza jgħidu sfaw aktarx, imma xi ħud għadhom jgħidu sefaw. Allura għandek jew lajn jew le. Tajjeb. Xi ħaġa fil-grammatika mhux ħanabbikom wista. L-ordni tal-kliem tara wkoll xi differenzi. Xekk kullum ngħidu insara perfetti l-ewwel in-nom u mbagħad l-aġġettiv u jaqlibhom ma jgħid perfetti insara. Jew fil-pubblika adorazzjoni kieku aktarx ngħidu llum fl-adorazzjoni pubblika. Għandu interessanti għandu l-avverbju wisqa fil-femminil. Wisqa tikber. Ġifieri aħna kieku ngħidu wisq. Ma fi żmienu mid-dera kien hemm il-femminil ta' wisq. Allura l-lingwa kif tinbidel? Sadu hemm diskors twil sewwa ma jiena ħanġewwes sewwa ħalli ngħaddu għall-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Ftakar Michael ta' wisq. Tesoldanis għandek fisa. Fisa ara bħala l-istess għandek verbju fis li kellu l-femminil fisa. Bħal meta ngħidu mill-aktar fis, pereżempju. Dan huwa ktieb sabiħ ħafna ta' Gene Aitchison fuq il-bidla fil-lingwa. U pratikament tgħid li l-lingwa tinbidel għax iż-żgħażagħ, sew mela inti għandek tifel li d-dar dejjem kellimtu b'ċertu lingwaġġ. Jmur l-iskola jibdel ta' ma' sħabu jiġi lura juża ċertu espressjonijiet li inti qatt ma smajt bihom, le, tibdejt minn fejn ġabhom dar. Li jiġri huwa li aħna ħin kollu nippruvaw nimitaw, nikkupjaw lil min fajnejna huwa aħjar minna jew l-min nammiraw. U dak tinbidel il-lingwa, jiġifieri xi ħadd jibda juża frażi, espressjoni, dak ix-xi ħadd għandu l-ammirazzjoni tagħna u nibdew nisirqu ilu biex insiru bħalu. Sewwa dak huwa fil-qofol jekk nista' niġbor ktieb fil-qofol kif tinbidel il-lingwa. Dwar kif tinbidel ħankellimkom ftit żgħira fuq it-tipi differenti ta' bidla li naraw u l-kawżi. Ħankellimkom fuq żewġ tipi ewlenin, meta l-bidla tiġi minn barra jew meta sseħħ minn ġewwa. Sewwa aħna fl darba nitkellmu fuq l-ewwel waħda l-bidla li sseħħ minn barra. Ġifieri minn barra ngħidu li l-lingwa tiltaqa' ma' kelma mill-lingwa oħra u toħodha. Pereżempju l-parti tal-ġisem li qed immiss bidejja di sa ftit ta' snin ilu kienet kitf. Kitf waħda u tnej kitfejn, għadek isibhom f'romanzi antiki, kitfejn. Għad għandna traċċa tagħha fil-Malti. Flok imkittef. Ngħidu mkittef u xek jiġi gżajr mill-ispallejn, għalhekk ngħid flok imkittef. Imma bdilnija u xek, dak il-parti tal-ġisem sar spalla. Bħalissa fi żmien għandna affarijiet oħra għaddejjin u xek, il-ħaddejn qed isiru cheeks u xek. Le? Il-ħuġbejn, suf tal-għajnejn qed isiru l-eyebrows, xek ħammurna mill-eyebrows, le? Il-hips, il-ġembejn qed isiru hips. U xek, le? Mhux fuq il-hips jitkellmu. Ekwis mbagħad, u xek. Le? Sewwa, jew inkella hemm ħafna bħalhom ta' ġifieri l-koxxa kienet wirk ukoll mbagħad saret koxxa u minkella ġejja mit-Taljan xorta tajnija l-attim tenni tal-arbi xek, koxxa koxtejn. Inkella nkollok affarijiet oħra li għal xi raġuni nħossuhom jaf tokis diġej minn barra wkoll, imma xi raġuni ma baqax tinħass tal-moda xek u bdilnija. Jew ħarqa għad hemmhekk ħarqa ħriqi imma ili ma nismaħħa ħarqa kollha titkellem fuq in-nepis u x'naf jien. Nipprevedi li X'aktarx il-ħarqa spiċċat tax-xjuħ. il-ħarqa tax-xjuħ. Il-baby għandu n-nep. Naħseb anke xorta waqt li l-ħarqa ma nafx meta kont żgħir kienu disposable xorta fuq il-ħriq kont nisma'hom jitkellmu da. Il-ħarqa li kienu kont taħsel qed jgħid u xejn. Għax intom forsi ma tafux imma il-ħriq kienu jkunu drab. Sewwa li taħslu, u xejn, bħal ħafna affarijiet oħra u xejn. Sew. Imbagħad hemm bidla li sseħħ minn ġewwa mhux bil-fors minn barra, l-lingwa waħda tinbidel u xejn. Pereżempju fl-aċċent, ġifieri aħna ħadna paġina mit-Taljan u xejn paġina, imma ġibnija paġna. Għaliex għax il-Malti l-aċċent iħobbu fuq qabel tal-aħħar jista' jkun. Allura hekk għandek paġina, hemmhekk għandek aċċent li mhux postu x'hekk jgħidulu żdruċċulu min interessaħ il-kelma teknika. Dik tibda żżarżar għall-Maltin. Allura jaħtfu jwaqqgħu is-sillaba li m'għandix l-aċċent, u x'hekk, u tiġi paġna. L-istess jekk għandek maniko, u x'hekk kara, tiġi manku. Id-differenza fejn jaqa' l-aċċent fil-ewwel waħda għax jiena narhom l-istess qishom
paġina. Jisek Sew. fuq la. Iva, Paġina baqgħet Iva, Iva qed ngħid. Mela, ħalli nispjega. Mela, li qed jiġri fit-Taljan qed jaqa' fuq mela għandi l-aħħar waħda sewwa, di ta' qabel tal-aħħar, di ta' qabel tal-aħħar. Issa dak l-aċċent fil-Malti, tal-inqas fil-Malti ħanajdulu hekk, l-antik kien rari ħafna. Allura l-kelliema bdew jirreżistuh meta jisimgħu paġina bdew iwaqqgħu di għax m'għandix aċċent fuqha u tiġi paġna. Qed jisimgħu maniko għandu aċċent li mhux f'postu qisu biex iġibuh ta' qabel tal-aħħar bħal ta' mejda ġuh manku. U di l-Maltin għadhom jagħmlu għallum, jiġifieri tismagħhom anke f'ismijiet ikollok isem bħal Dorothy, pereżempju jgħidula Dorti. Għandek l-istess mekkaniżmu għaddej, għandek aċċent li qisu mhux f'postu, tipprova tirranġaħ. Huwa bija bid-lanterna. Jew nkella fil-ġens, problema mhux hekk ħadnija mit-Taljan, problema hija maskili fit-Taljan, imma aħna lex tispiċċa bla u għandna ħafna kliem bla li jkun femminili x'hekk dawwarna l-ġens tagħha. Ġili flatt ukoll li minieħer kienet fil-plural, għax hekk anke l-forma tagħha hija l-istess forma ta' srivet, mhux hekk biex niftehmu jew dbielet. Imma fil-Malti hija singolari llum, le ngħidu mnieħer kbir jew mnieħer twil. Issa raba raġuni, ħalli ngħaddu l-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Għażilt Tomax, tal-life hija eżempju ta' tip estern, mhux hekk, li ġej minn life l-Ingliż. Ħallija li mbagħad fuqha minna bid-lanterna, għax life żidnilu t-tal u ma baqax tirreferi għal ħajja, ma saret tirreferi għal xi ħaġa tal-moda, għal xi ħaġa cool u hekk tal-life. U tal-bliħ hija eżempju interessanti ta' żvilupp intern, għax kif qedtilkom dil-kelma ma nsibux fid-dizzjonarji ħlief jekk mhux il-verb, mhux hekk, il-verb bliħ sar iblaħ. Issa minn fejn ġejja jien nissuspetta li hija kif kienet jgħid Ġużi, ġifieri l-ewwel eżempju li bħalma għandek tal-ġenn, mhux hekk dak li ngħidulu non-verbali minn iġġennen, l-istess ħaġa minn xi ħaġa li tbelħek tiġi tal-bliħ. U għandek timbena fuq l-istess mudell ta' skiet, u xek minn siket tiġi skiet, jew minn ġilet għandek ġliet dik il-forma sewwa. Possibilità oħra, ma nafx kemm hija hekk, hija li tkun xi tip ta' plural, jiġifieri aħna nafu li plural ta' ibla huwa boloħ. Imma kemm il-darba l-Malti jkollok żewġ plurali differenti, jiġifieri jien naf pereżempju bħalu il-plural ta' komma għal ħafna minna huwa kmiem mhux hekk. Imma hemm xi nisaw komom, bħal somma somom, sewwa għandek l-istess ħaġa. Ma nafx x'dik il-ħaġa, tkun l-istess mudell ta' sbieħ, sewwa. Ma nafx qed tistaġeb fuq dak il-għax, pereżempju minn barra tal-bliħ, hemm tal-qdim ukoll. Tal-qdim, iva. Ukoll hija riċenti sewwa. Sewwa l-espressjoni. Imma qdim għandek forma li kienet ġa teżisti, dik il-kurżità, hekk li qdim kienet ġa teżisti. Li min ix-xelt fuq il-kitba tagħha sewwa ġifieri jekk hux bli jew minha bli jew bli. Ijax qed issegwi l-mudell ta' qdim, sewwa sfin, u għandek lakka u ħbit, u għandek lakka li tittawwal li jew qed issegwi l-mudell ta' skiet u ġlied. Hija forma ġdida rridu niddeċidu kif nikdbuha sewwa. Għandek lakka fl-aħħar. Ejja. Qed tittawwal l-vokali. Il-vokali, ma għandna kliem, pereżempju, ngħidu l-ħostaħ. Sewwa. Għal-rieħ. Eżatt. Ġifieri hemmhekk ma tinkitix blija. Iva. Ma tkunx pereżempju xi nom tal-aġent semmih. Eżatt. Allora jiena waqt li kont qed tajda nemmen ukoll li tgħaddejjem il-kategorja ta' moħħi li jista' jkun li tinkiteb mingħajr qiegħed. Mingħajr qiegħed, hija hemm dik il-possibilità. Jien meta bdejt infittix online b'dok l-eżempju li tajtkom bilje bdejt insiba wkoll. Issa tgħidli online xi fisser. Ħafna żbalji rajtuhom kif kienu miktubin. Biss jiena meta jkun hemm di forma ġdida inħobb noqgħod fuq isu fuq in-nies kif qed jiktbuha mingħajr ma jaħsbu. Le kien hemm kitbiet li kienu portografija tajba. Imma insomma, dik niddiskutwa darba oħra kif tiktibha. U l-kawżi tal-bidla l-ewwel waħda hija l-lingwa essenzjalment hija l-logħba tat-telefon. Kontu tilagħbu antom jew kontu tilagħbu tkun tażal. Jiena ngħidlek kelma, inti tifhem biċċiet minnha, tgħidha ta' warajk tagħmel xi żball u x'hekk tibdel essenzjalment il-lingwa hija l-logħba tat-telefon. Aħna bħala tfal u x'hekk, bħala tfal meta nisimgħu l-lingwa qegħdin f'ambjent mimli storbju u din esposti għal ħafna ħsejjes storbju fuq storbju. U tipprova tisma' l-kliem u tifhem ir-regoli kif jaħdmu u taqbad eżatt x'qal qabilha warajha. Ħafna drabi tisma' ħażin, u mbagħad l-iżbal li tisminti tgħidu l ta' warajk hux hekk fil-logħba tat-telefon. L-istess nagħmlu fil-lingwa, għantikom eżempju mill-Ingliż hemm ħafna eżempji tal istajna nieħdu. Pereżempju l-kelma apron hux hekk fardal ġejja mill-Franċiż nofsani, naperon, li mbagħad saret
bl-Ingliż an apron, nimmaġina, imbagħad dik ħasbuha li hija l-N tal-artiklu, allura ġiet an apron, u waħdu jiġi apron. Sewa, huwa għandek jisu żball fil-pronunzja tisma' ħażin, tirrepeti, imbagħad dik tiġi l-forma. Fil-Malti għandna ħafna eżempji hekk ukoll, ġifieri jekk ngħid ilma, u xek, dik ukoll ħadmet bl-istess mod. Fl-Arbi kienet ma, u xek, il-Malti bdew jisimgħu jgħidu ilma, u mbagħad qalu mela l-ilma, u xek, ġu għandek artiklu fuq artiklu. Ejfa, ġejjin. Ġejjin. Ma m'għandux paċenzja. Għax appassjonat fuq. Għatanna traċċa tal-ma Arbija fil-Malti, għaw min jaf. Misħun, uxek, misħun. Il-fat li għandek misħun, ma tajċ il-masħun, le? Misħun. Sew, kif finiti għajden jil għandek ħafna eżempji bħal daw, ġifiri għandek il-larinġa, uxek, din hija ħelwax. Fl-Arbi kienet bin-ne, mbagħad reġgħet marret fit-Taljan, tilfit u fil-Malti reġgħet kisbet l tal-artiklu. Sew għandek aranċa, mbagħad issir larinġa, x'hekk jisimgħu laranċa, tiġi il-larinġa mbagħad. U hemm ħafna bħal daw l-embut l-istess bħala taħdem jew bil-maqlub. Ġili jkollok l li hija parti mill-kelma, x'hekk l-enjame, maħna ħsibni għalija l-artiklu, allura ngħidu injam mbagħad. Jew lettera, u x'hekk sibni għalija l-artiklu, allura ngħidu itra, itra. Hemm ħafna bħal daw, tisma' nies jgħidulek laptom otterija u x'hekk. Jgħidulek illum ir-riħ beach, ġifieri qed jasbuha il-beach, x'qed li Rafael? Asta, iva, asta. Hemm bħalissa dejja wkoll inka u linka, le għadhem kollu għaddejjin. Isek li qed tisma' tipprova tinterpreta dak li qed tisma' biex inti taddih ta' warajk fil-logħba tat-telefon. Jien naf jew eżempju klassiku ta' żball, sewa żball irridu nagħmluha fil-virgoletti għax il-lingwa hija kollha kemm bi żbalji, ġifieri jekk nitkellmu fuq żbalji. Il-bużillis ta' fuq l-espressjoni u x'hekk tgħid il-bużillis qiegħed hawn, ġifieri il-gwaj qiegħed hawn. Dik ġejja minn frażi Latina indiebu sillis, sewa ġifieri li tfisser f'dak iż-żmien. Imma minn ras sillaba ħażin sewa u ġiet tfisser il-gwaj, il-problema, il-bużillis sewa minn hemmhekk. Kawżora tal-bidla hija l-kuntatt mal-isn oħrajn kif konna qed ngħidu, sewa din hija ċara. Pereżempju għal dak li jsuq xi tip ta' vettura x'hekk kellna sewwieq, imbagħad daħlet xufier mill-lingwi romanzi, imbagħad driver. Is-sabiħa li mbagħad la darba jidħlu, kull waħda jisa tikseb tifsira partikolari tal-karozza privata dak jiġi s-sewwieq u x'hekk ma jiġix ix-xufier. Ix-xufier jiġi pereżempju tal-linja jew tat-taxi u x'hekk. Iż-Zurich xofier jagħmlu. Xejdulu? Iż-Zurich xofier. Xofier? Xofier. Sew. Toqrob iktar. Jew wieġeb u rrisponda x'hekk irrisponda hija differenti. Ejju, driver ukoll. Mbagħad driver għandha sens ieħor. Jista' jkun. Tista' tkun driver ta' karozza żgħira. Ma naħsibx, ma naħseb driver tal-van, tal-minibus u driver. Jiena ma nafx dik il-distinzjoni. Bifhem, jista' jkun. Bħal driver, Jew inkella tirrapporta xi ħaġa fuq l-aħbarijiet, pereżempju sar inċident, id-driver. Naħta driver meta titkellem, naħta driver. Biss naħseb xufier hija żgur differenti minnhom, ma naħsibx tal-karozza privati ngħidu x-xufier. Le. Mbagħad hemm oħrajn li jkunu inqas ovvji li jkunu b'influenza barranija, tgħidli min imissu min ġej mill-Arbi u imissu u x'hekk missu verb Arbi. Imma dik il-binja ma ssibix fl-Arbi, ġifieri binja sqallija jew Taljana, aki tokka, u x'hekk tokkari tfisser tmiss. Allura huwa dak li seħ kalk hemmhekk qed tibni l-forma. Taw għandna ħafna bħalhom, jekk taqbad l-idjomi ħanfajjar mhux ħaneżaġġu, ma 3/4 minnhom huma kalki minn fuq espressjonijiet sqallin jew Taljani. Nistgħu noqogħdu ngħadduhom nagħmlu x'għadd minnkom irid jagħmel teżi fuqhom. Hemmhekk qed tistennikom. Tieħu n-nar u x'hekk prendere fuoco, x'hekk prende fuoco. Tieħu n-nar, laqas tinduna bihom kultant baqa' b'xiber imnieħer. Kon un palmo di nażu, l-istess tifsira, palmo xiber imnieħer. Meħu kelma b'kelma. L-istess ħaġa li nagħmlu llum bes ħafna espressjonijiet mill-Ingliż, x'hekk ngħidu ġibidlu siqu, x'hekk to pull one's leg. Xejdu, għamilha l-finali, he made it to define it. Tidħol fiż-żarbun ta' ħadd ieħor, eċċetera. Mbagħad ikollok oħrajn u x'hekk li jaqbżu l-limitu, le jkollok fejn naf jiena jgħidlek tilab il-pjanu, u x'hekk tilab il-pjanu. Jgħidlek kien hemm DJ kienet jgħidli ġi wieħed qalli ilab li diska, kont se nilabilu f'ħalqu qalli.
Hemm oħrajn il-warda tal-irjieħ kif nafu għallum sewa kollha ġejjin mill-Taljan jew mill-Isqal, insomma bħal Tramuntana, Punent, il-Vant, hemm waħda li mhux ġejja mill-Taljan, in-nofsinhar. Għax ġejja mill-Arbi, ma daqatajn ġejja mill-Arbi. Ma dik hija miġdid kalk minn mezzoġorno. Mezzoġorno fit-Taljan u xek tfisser kemm nofsinhar fis-sens tal-ħin u xek u kemm minnaħa tisfel. U l-espressività. Ray Fabri għandu studju interessanti fuq lingwaġġ taż-żgħażagħ u jgħid li iż-żgħażagħ għandhom bżonn li jkunu espressivi, li jfittxu idjom espressjonijiet li jkunu partikolari, li jkunu kreattivi. U jgħid li iż-żgħażagħ huma forsi l-kelliema l-iktar avventurużi fil-lingwa. U naħseb għandu raġun. Imbagħad isemmi wkoll li xi espressjonijiet minn dawn li joħolqu imutu wara ftit. Oħrajn imma jibqgħu. Mbagħad hemm fatturi oħrajn, ġifieri ngħidulhom l-ID card, il-fatt minn fejn ġej, dak li għandek miktub fuq l-ID card, minn fejn ġej, x'inhu stess tiegħek u kemm għandek żmien. Dawk ukoll jaffettwaw bil-kbir kif titkellem, minn fejn ġej nafu ċaru x'hekk għandek id-dialetti differenti. Is-sess sa ċertu punt ukoll jaffettwa kif titkellem. U l-età li ħan nitkellmu fuqha. Issa l-età din hija daqsxejn problematika sew meta nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. Min huma ż-żgħażagħ? Sewwa, x'qed nifhmu biż-żgħażagħ? Kif se ngħidu, ġifieri l-età hija diffikultuża, ġifieri hemm min jaqsam ma' b'tipi differenti, hawnhekk se ngħidu għal dit-taħdita ħa ngħidu żgħażagħ huma dawk li għandhom fejn jiena bej 12 il-lingwaġġ dawk li għandhom minn 12 sena x'hekk l-adolescent tal-bidu sa 32 ħalli ninkludi lili nnifsi sew. So, mela. Ħalli mmexxu ftit so fuq il-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Dejja minn hemm xi tfisser eżatt, tad nipprova ninterpreta. Ejja minn hemm, Matthew spjegajna ftit xi tfisser. Imma mhux hekk tintuża le. Hekk tintuża kif jiġifieri? Come on jiġifieri pereżempju għandek attività ġejja u tajt. Imma kif jgħiduha? Kuraġġ. U kif jgħiduha? Kif jgħidu? Bro, ġu tajjeb għamilta bil-bro, ok. Ok. Iva. Ġejja minn ftit ieħor. Ftit ieħor, għax hemm it-taqsir, lingwaġġ taż-żgħażagħ dejjem kemm jista' jkun jiqsar. Jien m'iniex l-ewwel wieħed li nipprova niżattat nagħmel xi ħaġa dwar iż-żgħażagħ, sewwa hemm numru ta' studji. Kienet saret teżi minn Karl Scicluna u Marika Barbara fuq lingwaġġ taż-żgħażagħ. Kienu ħadmu mhux ħażin, sewwa teżi bejt ngħid tistgħu timmaġinaw, sewwa għandhom ħafna eżempji. Il-diffikultà ewlenija hija li persi saret fl-2002 xi wħud mill-espressjonijiet qdiemu, pereżempju ħafna minnhom huma influenzati minn minibugs, ma nafx iftakru x'inhu, ġifieri hemm pereżempju x'għandna dix jew pikki didu dawn l-espressjonijiet li llum ġifieri ma nafx ilħaqtuha minn tok. Iva, għarek. Id-dix, ukoll id-dix. Kienu jagħmlu, jgħidu x'għandna dix, mhux hekk, kien dak Crisandera Ġus u x'ismu tu. Le. Naħseb, eżatt taħseb ftit fuq ħafna fuq għax ħoss, naħseb jien qed jagħmel ħoss. Imbagħad hemm studju interessanti ta' Ray Fabri u iktar qrib żmiena sar studju ta' Richard Cherry. Iffoka fuq id-droga sess, mhux ir-rock and roll imma l-alkohol. So għandu droga sess u l-alkohol fuq dawk it-tliet oqsma. Jiena fli se nsemmi ħanieħu ħafna eżempji minn tagħhom, imma hemm oħrajn li osservajt jiena. Bħal l-ewwel eżempju, ġifieri ħanibda mill-kidba. Issa, mhux qed ngħid li żgħażagħ kollha jiktbu hekk, imma din hija tip ta' kidba fost gruppi partikolari ta' żgħażagħ, ma nafx jekk hawn minnkom hawnhekk jekk jogħġobkom mitilqulna l-barra. Hija taħlita ta' code switching. Le, hija ngħidu code switching għax għandek taħlita ta' Malti u Ingliż miktub flimkien. U għandek ċertu ħsejjes huma daqsxejn imġebdin, pereżempju l-I jagħmlu la ju warajja, għandek allura l-Queen, Queen tfisser tfajla xebba sewwa Queen. Is-saxo beat qed ngħidlu code switching għax għandek saxo beat, jiġri għandek biċċa miktuba bl-Ingliż u xek blacks.
dik kien hemm dik il-kanzunetta, le, x'kien jisimha Mixer Saxo Beat. U kien qed sejrin hawn Saxo Beat u sejrin mexit dimet naħseb ukoll, di. Tara, uħut minnhom jitilqu. Il-qabbinis tiegħi, kif tpoġġija? Ġifieri du plural għal waħda qalbi u xek, kandek ħafna jiġu il-qabbinis u xek. Din jisa bħal meta nitkellmu ma' tfal u xek tgħidlu qabbi u xek, tipprova tagħmel l-istess ħoss, testendija. Amazing time at Bundley mal-babes. Sewa, ġifieri, għalhekk ngħid code switching għandek żewġ sistemi, tipprova x'tifhem imma hija sistema. Issa nispjegaw għaliex għandek dal-bżonn li tikteb differenti u titkellem differenti wkoll. Jew off to PV, issa PV diġà tfisser paġi bil-PV, imma jridu jżidu l-element ieħor. PV mal-Kings u l-Queens, xoxo, mbagħad dik importanti fl-aħħar, importanti. Ejja, mela. Jista' jkun l-kelma king. Ma nafx jekk il-kelma Malti ġiet ma nafx ta' opinjoni tiegħi. Mill-grupp mużikali The Kings jew mhux. Le, aktarx li jiġri huwa fil-Malti meta jkollok il-G fit-tarif tinstema bħala K. Sewa, jekk għandi spaga, ħafna jiġi spak, mhux hekk spak. Jekk għandek jekk tagħti xi ħadd tagħtih punishment, bil-waqt jiġi kastik, qed tismaha kastik. Tiktibha bil-G għax għandek kastigi, imma l-G fit-tarif tinstema K. Issa meta għandek klim mill-Ingliż ġieli jiġi l-istess ħaġa. Pereżempju jkollok il-mag u xek, ħafna nies jgħidu mak u makkijiet. Għandek l-istess ħaġa aktar, king tiġi kings. Tista' misbaħ xek, king. Imbagħad hemm bit-tlissin, il-pronunzja hija differenti taż-żgħażagħ. Għandek pereżempju fenomenu interessanti ħafna, it-twaqqih tal-q u xek. Jiġifieri daw uħut minnhom sibthom online, sew meta taraw il-virgoletti daw ktibthom eżatt kif qegħdin. Tafxalli, jien nosserva anke ħafna mill-istudenti tal-Malti, sew tafxalli. Qas, sewa, lanqas issir qas, u mbagħad minn qas issir asnaf, di issa asnaf inkomplix. Għandek eżempju ħrajn bħal aħba bala men. Jem interessanti, daw tistgħu tfittxuhom anke fuq Google, sewa il-aħba. Li kurjuża li għandek il-qli telqet. Meta għandek tistenna li jkollok l-artiklu jiġi l-sync u xek bħal m'għandek l-ajruplan pereżempju lew l-arblu, imma l-fatt li għandek jisu xi traċċi tal-hemmhekk baqgħet il-aħba. Isek ukoll hemmhekk il-q ta' isek, nbagħad jien biex inneħħihom daw xejn. Kien ma nistax ngħidha. Isek bella. Il-ħelwa hi li mhux biss ineħħuha, imma li jżiduha, speċjalment fejn jkollok line. Ma fenomenu strampa l-aħħar. Għandi bżonn parir, għandi bżonn, daw meħudin minn kelma mill-internet. Nhar it-tnejn għamluh, please. Sewwa. Mbagħad titlef id-differenza bejn għamlu. Sewwa titlifa. Di ħelwa, flok taf xetlu jidek, jew xatlu jidek, taf xqatlu, baqa ħaj taf xqatlu. Mbagħad hemm oħrajn, dan hemm ma naħseb daw żvilupp daqsxejn maħsub dan, ma jidilek obbok, flok inħobbok jidilek obbok. Ma jidilekx ilek. It was to soften it up. Sewa. Biex ma tindiqtajt aħba jisir too much. Għadajt aħba jisir. Imma mifruxa ta' ħafna. Mifruxa. Din to make more an emphasis. Tinkoraġġihom x'idilhom li interessanti din għaru każa mhux hekk. Għaru kaza, sewa, hija għaru kaza. Issa nitkellmu fuq interessanti u għaru kaza. Ħan osservaw l-ewwel, mbagħad naraw sewa. Tajjeb. Okej. Araw dal-eżempju. Jekk inexilkom taqraw mela. Mela kemm għar li iċemplulek tal-bank għaliex ikunu daħlulek fil-kont u jiġeluk tistħi minnhom ħajjippruvaw iġeluk tinvesti il-ftit li tkun faddalt, ir-riżultati nafuhom. Għandek affarijiet oħrajn għaddejjin fil-lingwaġġ taż-żgħażagħ. Pereżempju l-enne wkoll tħobb tidħol. Mostru tisir monstrus. Trasport, mbagħad timxi anke l-aċċent. Transport aktar xu. Ispira, jispirak tiġi inspirak, kuxek, b'influenza mill-Ingliż. Strument, l-instrument.
Hemm xi ħaġa li ninnotaw ukoll rigward għall-fatt huwa meta għandek pereżempju tinstalla. Min uża tistalla, però ħafna speċjalment iż-żgħar li draw fis-sistema tal-computers jużaw il-kelma tinstalla, però jisu ninnota persuni li jisu ma telawx fis-sistema tal-computer, ċert jużaw ħafna tistalla. Dik kurjuża ta' għax dik fit-Taljan hija installare, hemmhekk qiegħda l-enne u anke fil-Latin dejjem hemm qiegħda fl-Ingliż. Li ġara huwa iperkorrezzjoni, ġifieri xi nies ħasbu li dik l-enne hija żbaljata u provaw neħħuha. U qalu tistalla. Ġid bil-kontra dik. Meta l-enne qiegħda dejjem hemmhekk, tiġi stalla jew stalla waqaf. Huma tnejn mit-Taljan waħda stalla u l-oħra installare. U di famuża ħafna, le? Di fiż-żgħażagħ biss ma tistax tgħid, le? Mifruxa sew, ġifieri tlistin ta' akka u akka omel, pronomen mużin. Xtrom u xtraħħom u xek, jaqraw jaqraħħa, fil-bqija daw għandek ħafna jipprintjaħħa u jipprintjaħ, eċetera. Di daw mifruxin sew. Żgur li mhux taż-żabaħ biss. Ila. Fiż-żgħażagħ forsi daqsxejn iktar preżenti, frekwenti. Imma ssiba iva sar studju dwarha aktar jisu ħanajdu hekk minn mezza tal-isfel npoġġu hekk 40-50 l-isfel aktar ma mhux dejjem ukoll, mhux dejjem mhux ma' kull verb, mhux kulħadd, aktar min ikollu sfond dialettali juża inqas, insomma l-istampa hija mħawda sew. Imma huwa fenomenu komuni, li dejjaq lil ħafna nies. Hija ħaġa kurjuża li ħafna nies jiċemplu fuq daw il-programmi tal-lingwa turtani, tweġġani jużaw. Daw il-kommenti juru kemm in-nies għandhom passjoni lill-lingwa, jidrek tweġġani meta żgħażagħ jgħidu hekk. Ma jitkellmux fuq affarijiet oħra, pereżempju tal-qema dawn ma sservawix daqshekk ta' qatlu jew tan-nir ta' monstru ma tantx osservaw, ma dik qabduha. Ħanoqgħdu fuq dal-livell nosservaw x'qed jagħmlu żgħażagħ tajjeb. Issa niġu għad-diskussjoni. Fil-grammatika wkoll għaddejjin ħafna affarijiet, aw ħansemmi xi ftit sew iktar ħansemmi fuq il-kliem. Pereżempju, jew xi eżempji sewwa. Is-suffissi hemm ħafna suffissi li huma produttivi, għata u wieħed minnhom. Daw jekk tfittex dawn l-eżempji l-ebda waħda ma ssiba f'Akwilina. Ifisser. Le, Akwilina kollox jagħti, Mhux għax kien xi skruplus, le mhux qed jiskrupla, Akwilina kollox se jtik bħala wieħed li qed jagħmel dizzjonarju kollox jtik. Ħdeħ jimmarkalek li hija vulgari biex inti toqgħod attent meta tuża ma jrid tijilek. Dak ifisser u Akwilina ma kinux jaqbżulu dawn l-affarijiet, ġifieri hemm ħafna kliem irreġistrat fil-Malti. Dak ifisser li ġew żviluppati wara Akwilina f'dawn l-aħħar 30 sena u xekk Akwilina għandu kważi 30 sena, ġifieri qed nitkellmu wara. Bħal ziblata u xekk issir żibel tagħmel ziblata, miġnunata di wkoll hija forma stramba u xekk qabel kellna ġennat kienet taqdina li kurjuża li għandek miġnun minn miġnun ġiet miġnunata. Mbagħad għandek forom oħrajn tistgħu taqrawhom hemmhekk sewwa. Aġni wkoll huwa suffiss produttiv ħafna. Bla sens, aħna aġni nużawha ma' ħafna forom, mhux hekk tajt tustaġni, le vojtaġni, ksuħaġni jekk trid hemm ħafna forom kreattivi. Li hemm interessanti, mela, minuta, li hemm interessanti li jekk taqbad kull aġġettiv li tista' żidlu miegħu aġni u jsir nom, kollha huma negattivi, kollha kemm huma. Tost, tustaġni, goff, guffaġni, kollha għandhom konnotazzjoni negattiva. L-unika eċċezzjoni hija l-ewwel waħda li ktitem, kuċlaġni. Għax hemmhekk kuċlu xek, kuċlu tfisser xi ħadd li tikgosta. Hemmhekk għandek waħda pożittiva li kisret dal-mudell sa ċertu punt. Bla sensaġni, puftaġni saret tfisser xi ħaġa biqżis, biksuħaġni, ara kemm għandna rispettu xekk. Jaf dak kemm ħajkisser ħajjet nies ħabba l-puftaġni tiegħu eżempju mill-internet. Imbagħad hemm forum bħal nista' ngħidhom daw. Xi ħaġa politika naħseb. Jista' jkun. Mhux bil-fost ta' xi U l-Malti mhux fil-politika biss jitkellmu, ġifieri. Mhux bil-fors żagħżugħ. Mhux bil-fors żagħżugħ, jista' jkun iva, mhux bil-fors, mhux iż-żagħżugħ biss jagħmluhom da. Żagħżugħ fl-ispirtu, fil-lingwa tal-inqas kien.
U hemm l-oħrajn tistgħu U tarawhom. forsi naħseb li rridu naraw li inti dawn ġibtom mill-internet. Iva. Aħna ngħidu kif pa speċi l-lingwa qed tinbidel u hekk. Naħseb qabel jista' jkun li dawn ħafna affarijiet kienu jingħadu Iva. differenza li bl-internet imma ħadd ma kien jiktibhom. Iva. Illum qed jikteb kulħadd. Iva. Iva, da punt tajjeb. Demokrazija tal-internet. Il-mistoqsija hija minn fejn tiġibhom. Xi wħud smajthom jiena, imma ħafna minnhom sibthom miktubin. U l-internet ukoll jitlaq, ħafna minnu. Ġifieri ħafna mill-eżempji kont il-ħaqbattom meta kien hemm il-high five, fi żmien il-high five sewwa, għax il-high five kull zik li kont tikteb u xek kien jitla' jiġi fis-search engine, tista' tara kulħadd. Facebook m'għandekx dik il-possibilità. Ġifieri f'high five kull ħaġa li kont tikteb jekk tagħli kumment titla' awtomatikament fil-Google. Sew. Ġifieri u ħafna minnhom ukoll minn Ask FM, mhux jgħidlek Ask.fm xi jismu Ask FM. X'inhi? Ask FM. Ask FM qatt ma fimt eżatt x'inhu kien tip ta' tagħmel mistoqsijiet anonimi toqgħod tkisser in-nies u allura jiktbu l-lingwaġġ ikkulurit kollu. Iżmu hija oħra produttiva. Puftizmu din hija minn kanzunetta tal-grupp Sempliċement ta' Triq. Fuq dil-gżira l-puftizmu sar jispikka. Telqet mit-tifsira ta' omosessuali u xek ħadet imbagħad sens differenti. Kuċliżmu kuċlu sibnija żewġ naħat. Daw minn Ask FM pereżempju di men ta' nies. U aħbiżmu di kienet twila ma jekk tmur ma' xi ħadd li tħobbu tkun qiegħda miegħu u taf dak qed tur qed taraw titla' hemmhekk. Dik eżempju ieħor, dejjem mod konsistenti sewwa, qiegħda miegħu u taf dak qed turi l-imħabba tiegħek lejh, mhux il-qaħbiżmu tiegħek. Okay. Xiex? Il-qażbiżmu ħalli tal-qelb. Fil-qaħbiżmu hemmhekk qiegħda. Daw interessanti għax qiegħda u asnaf u fejn li tlagu għalli eċetera. Dawn huma frażijiet komuni ħafna. Dawn huma kważi l-qas għandhom tifsira vera u propja. Dawn huma qed mhux hekk qed tintuża biex toħloq dak ngħidulu l-progressiv, mhux hekk mhux jiekol imma qed jiekol. Il-fatt li dawn huma ara hemmhekk f'aħba għandek f'aħbiżmu di ħallita, għandek kelma nom b'tifsir partikolari. Ġifieri mhux kull imkien ineħħuhom u jżiduhom, da wkoll trid jiġi osservat. Biex ħadd minnkom jagħmel teżi fuq il-q meta titlaq u meta tfetx. Jien naħseb qed tikteb kif qed tħoss milli qed tara, dak li tlissen naħseb jien qed tikdbu. Jien minn kif qed tikteb naħseb qed tikteb kif qed tlissen. Hemm ħafna verbi. Ħafna verbi li jibdew miż-żgħażagħ, xi wħud jitilqu oħrajn jibqgħu. Pereżempju tifrikja ma nafx għadux jintuża tifrikja iva għadu jintuża. Le? Tifrikja. Tibbiċċja li jfisser taqla l-qaj. Le. Tkun aħdar, ma tpeċla, le kontra xi ħadd, le tibbiċċja jew, le? Iva. Ux, dak is-sens jiġifieri speċifiku. Mhux pereżempju tilbes qasir jew ġiprek mod partikolari, għandha tifsira partikolari. Iva. Tifrenċja di pereżempju naħseb intilfet. To French kiss, ġifieri, tifrenċja. Di illum tintreda u xek tintuża, xek tintreda u xek. Għadha ma nbidlitx ġifieri. Okej, għadkom tikkopjawna. So, tibbażja, tinnerdja, tiffidilja, daw kurjużi, tiffidilja, daw mhumiex fakulin, minn fidil tiffidilja. U hemm ħafna oħrajn. Ġifieri biex aħna niddeskrivu l-Malti, niddeskrivu kull aspett tal-Malti, irridu nosservaw anke dal-lingwaġġ biex ikonna deskrizzjoni sħiħa tal-Malti. Mbagħad li għandek il-verbi għandek ħafna partiċipji passivi, bħal spejsjat, stonjat, iddopjat, ibbażjat, ifrikjat, innerdjat, eċetera. Insomma, daw għandek ħafna minnhom. Niġu għall-vokabularju, issa fuq il-vokabularju hemm ħafna xi tgħid. Jiena żilt ftit minnhom, għax ma nafx kemm baqgħna ħin. L-ewwel ħansemmi xi ftit fuq iż-żgħażagħ ta' dari, dawn ma niftakarhomx jien, imma xi ftit forsi jispjegawna wħud minnhom. Imbagħad nitkellmu ftit fuq ix-xorb, l-alkoħol, sewwa
id-droga, il-partijiet privati, kien hemm ħafna espressjoni sesswali neħejthom sewwa jiġifieri. Morru qraw l-istudji biex taraw. Xi taqsiriet u kliem ivvintat ukoll. Sewwa ħanibda miż-żgħażagħ ta' dari. Frażi se jindaw ma nafhomx sewwa, ma ġifieri kienu jgħidu jaraw il-xaħat biex tittanta l-xaħat tajt aw lola wedges. U xek, tajb ngħid, iva. Le tajb ngħid biex tittanta l-xaħat. Iva, mekke. Oħra ara l-wire, ma kienu jkomplu jgħidu orbtu monqok. Mid-dera biex jittantaw il-xulxin biex ġuvni jittanta l-tfajl, biex jgħidila ara l-wire. Di ġeja minn żmien nimmaġina meta l-wires kienu xi ħaġa ġdida partikolari, llum niftaħru bil-wireless u xek. Dak iż-żmien kellhom bil-wire. Skates ja Romeo, ma di man Akjara l-wire kienet fi żmieni nħatta sewa jiena, għandhem kont ħatta biex ma titkabbarx ħafna x'tirkabbar ġejba l-wire. Hemmhekk kienet taħdem jgħidu wara l-wire. Tal-Bergu mhux ta' U ta' Romeo ta' fa' skates ja. Ma nafx. Mid-dera jisom biex jittantaw xuxin. Skates ja Romeo ma nafx eżatt. Imbagħad tal-life ukoll qed noħodha ma ta' dari għaliex għax tal-life kif kont nipprova ngħid fil-bidu. Malli tuża turi kemm intix tal-life pratikament, kemm għadda żmienek. Pereżempju tal-bliħ sibt eżempju jinnaf kien hemm techno tal-bliħ. Ma taħdimx tajt techno tal-life u xek tal-life, għaliex għax tal-life hija b'xi mod. Anke s-sens huwa differenti. Iva, s-sens huwa kemm xejn differenti wkoll. Parti li intużaw f'epoki differenti, ma tużax l-istess kelma. Iva. U tal-life timplika wkoll l-bis ukoll id-dera għadu tal-life pereżempju għadu jrida. Taħraqnix men ukoll di daqsxejn ta' reċenti ma wkoll hija tiftakru għanto ta' kien hemm riklam ta' żagħżu u da żviluppa mhux ħażin, ġifieri qablu l-verb ħaraq. Mhux żagħżu fil-da, żagħżu kien jużaw biex takar. Żgur, qabel. Imma li hemm interessanti mbagħad kienet ħarġet dik il-ċajta fi żmien ukoll ta' x'qaltlu l-lifa lil San Pawl. Le, taħraqnix men ikunu diplot juhgos bija, x'kien espressjoni jekk tal-moda dak iż-żmien. Imma li għandek interessanti, f'Akwilina m'hemmx das-sens ta' tirrabja lil xi ħadd taħraq. S'Akwilina jagħti xi 7 sensi differenti ta' ħaraq. Inħaraq iva nħaraq bħala rabja, imma ħaraq lil xi ħadd le. Imma ġifieri. Fi żmieni xi ħadd biex isejjilha l-bieri meta tgħid mhux qed tara kemm kif qed inħaraq, kont tgħid ġifieri mhux qed tara bid-duħan ħilex minn widneħ. Kienet ċara li. Hija ma taraħ li żviluppi ġifieri minn tifsira fil-passiv, fis-seba' forma għal tifsira fl-attiv. Hija tbidla żgħira, imma ma kienitx hemmhekk, u xejn. Taħraq ukoll jisek teleb il xi ħadd. Pereżempju ħraqtu fil-logħba. Ħraqtu. Jgħid imma mhux neċessarjament bin-nar. Fil-logħba ħirbaħ li ħlejtu wkoll. Ħrattu ġifieri, ħrattu jisu, ħrattu. Anke naħseb ħrajtu kienu jużaw xejn fil-mod u xejn. Nafx ma forsi semmejt, forsi kien hemm żmien fid-disajnijiet kien jużaw ma nafx forsi espressjoni tiegħi tal-ġenmen. Tal-ġemmen, hija semmejnija daqsxejn fil-bidu tal-ġemmen ukoll, ġifieri tal-ġen baqgħet, u xejn tal-ġen baqgħet imma mhux bil-men. Bħal faqa sew ukoll, ġifieri kien hemm żmien kien hemm il-faqa sew kont tkun faqa jekk tajt faqa sew, illum ma naħsibx hekk li tintuża le. Awras, iva. Il-fesu, xek, kien hemm dak il-fesu, jisu pupazz. Ħanibdew bil-alkohol sewwa, ix-xorb u s-sokor. Sedaw semgħu f'ħafna tipi, ħafna. Tajb din? Tajb. Mela, ħanibdew dawk li huma daqsxejn dispreġjattiv, daqsxejn koroħ. Issir maħta, u xek sar maħta, sar demel, sar zibel, u mbagħad minnu toħroġ ziblata. Sar mandra, u minnu żviluppat mandar din hija ġawra, ġifieri verb żviluppat b'mod arbi, sewa f'sistema arbija, kwadlitteru jiġi hemmhekk. Imbagħad blejn qal li mhux se jitmandar, sewa għandek eżempju mill-internet hemmhekk. Inti ma tafux. Jista' jkun mhux daqshekk. Sorry, le. Tajjeb. Sar koko, naħseb
u xek, ħaramejjet, u xek. Għandhom phases differenti fejn. Livelli differenti, xek, skont kem tkun. Sewa. Imċaflas, imċallas, imġandar, naħseb għadha minn tużat. U għandek il-verb tiġġandar u xek, u kol, tiġġandar, sar zliġa. Mbagħad għandek għaxtaw metafora, għandek poezija d-dejja, sewa, għandek ħafna minnhom ix-xebħ ma' materjal. Pal sar ramel, ċana, faham, tabak, daħna, irmiet. Għandek uħut marbut mxeklin mal-ikel, sar patata, anka sar patata qdimet, lej li ħafna ma nismaħ, le. Iwa, tkom raġanda revival, għax ġawġi li ġaw mbagħad. Fi żmieni ma tiftakar anti. Brodu, kaboċċa, insomma, ħafna nista' semmi. Xi wħud jixebħu mal-karozza. Total loss, abatlarja, bħal Magda abatlarja, insomma. U hemm xi oħrajn, insomma, l-kreattività m'għandix limiti. Sar oqda, sar ċappetta, stoppin, imċempel, stilla, sticker malar dik mbagħad meta fl-aħħar fażi dik u xek. Id-droga, ħafna li minnhom kienu ġodda totalment għalija. Ħanibdew bl-ismijiet. Għall-ecstasy, ħafna minnhom ġabarhom Richard, ġifieri qed nitkellmu fuq 3 snin ilu sewwa. Jgħidulu l-ħamim tal-Budda, buttuni, ċiċri, sewwa tixti ċiċri, ħelu, ħobs, ħobża jew saħansitra ħobża ta' kuljum. Kangaru, hemm xebħ ma' xi annimali, il-kangaru, l-kukkudrill, Lacoste, ma nafx għaliex hemm. L-abba mal-kukkudrill. Is-simbolu tal-Lacoste huwa l-kukkudrill. Ija, ma x'għandu x'jaqsam mal-ecstasy? Għax jidru l-kukkudrill. Ikun fuq xi ecstasy, fuq xi ditta. Meda xi ditta. Xi darba l-kukkudrill. Ħadrogi. Niftakar li xi kukkudrill maqsum xi xafra tal-leħja jista' jkun. Nimmaġina hemm xi simbolu nimmaġina. L-idja tal-kok. Tal-kok, imma. Tas-salib, skittles, mit-tondi, roti, zejżit, ħansit ġifieri. Il-kokaina mbagħad għandha l-bajda tqi fina ġir. Inti li hemm interessanti il-metafora dejja l-ħin kollu x-xeb qed ix-xeba. Gramma id-derħu d-diksan, ġbir prodotti. Blokka iva, u anka l-kannabis ukoll. Icing sugar, Coca, Coke jew Pepsi, għalhekk għamiltu hawnhekk. So, kristalli, linja, li kont issemmi, melħ, ramel qed taraw tintużaw hekk ukoll. Terra, silġ, Snow White, ġi kollha xebħ ma' affarijiet bojot. Tas-sinjuri, tiswa ħafna trap, zokkor u l-pija. Batem tal-ħaxixa sbieħ, ħelwin wis, mela hemm ballun, ma nafx għaliex ballun, biċċa, ċapep, ċikkulata, boros, ganja, tgħidu li x'inhi. X'inhi imma? Alright, allura tagħmel sens hekk. Alright, tagħmel sens. Alright, ma tagħmel sens. Gomma, għax tħassrek ma nafx ma. Marja Karwana tajba, Marjuana, għandek loba bil-ħoss. Ħass, ħadra, jew waħda l-ħass ħabba l-kulur naħseb ġek. Mbagħad hemm ħafna smijiet, ġifieri Carmelina, Jason, Johnny, Mary Jane, Wendy, dispeċini kawħut minnkom jisimhom. Laħam. Nanna, pjanta, roundabout naħseb għax kienu jirakabruha fir-roundabout. Sapuna, tas-soltu, tursin, ħabba l-ħaxix. L-eroina għandha smijiet bħal Harry, Hero, naħseb għax heroin u xek, għandek l-ewwel biċċa logħba bil-ħoss. Labra, għax tittaqqab u xek, lighter, marfa, vina. Imbagħad hemm ħafna espressjonijiet, daw ma ftit tal-qed intikom hawnhekk, min ibiħha, ħafna espressjoni min ibiħha. Ibih, jiddilja jew dealer, imexxi, mexxej, jaqdi, Arcadia, ikollu, dak ikollu, immaġina. Daw interessanti kollha kemm huma fil-maskil. Ġifieri
Issa ma nafx jekk in-nisa biss ibijawhomx, mhux qed intihom fil-maskil għax hija l-forma li s-soltu nikkwotaw bihom, ma kollha kemm huma encourage għal jitkellem fuqha fit-teżi. Iqassama jagħti karozza baxxuta biex tkun mimlija u xekk makak, nittin u s-salvatur, ġifieri. Mbagħad min joħodha, hemm ħafna espressjoni tal-min joħodha u skont xi droga tieħu. Jiblaħħom din hija nafuha sew x'hekk jiblaħħom, borza, jgħidulu borza, faqqa imfaqqa, jifaqqaħħa fil-vina, jew jifqaħħa fil-vina, jiġbidha, jaħraqa, itella jew itella l-alla, jarrex, mbagħad min ikun ħadd jiġi mdaħħan u mħawwat, jixomma, passatur, għax ikollu ħafna mhux fil-futbol biss, spiżjar. Ejja, mbagħad naqilbu ftit għal min joħodha ngħidu sewwa. Tisniffja iva, mbagħad hemm ħafna verbi iva. Daw ftit milli tintikom sewwa, ġifieri anke l-ismijiet tal-kannabis hemm joint, eċetera, ġifieri hemm ismijiet mill-Ingliż. Provajt nażel dak daqsxejn iktar interessanti bil-Malti. Għax fis-sens iktar li joint orajt, ġifieri ħadniha mill-Ingliż, fis-sens interessanti ma m'hemm xejn straordinarju dwarha. Sa ħana qilbu fuq il-partijiet privati. Mela. Ħanibdew minn fuq. Mela. Sewa, l-sider il-mara, airbags, hemm ħafna xebħ mal-karozza, l-alpi, il-benna, ma nafx bit-tappi jew mingħajru. Ħafna xebħ ma' frott, iġri l-bettieħ, id-dullieħ, imma żgħażagħ żidu l-pineapples ukoll, il-bżiża, il-fanali, il-fog lamps, kolonni, ġifieri. Alla jbirikom daw, il-linef, pampers, par headphones, twins, flantik kien hemm Jessi u Bessi u xejn. Għal-partit raġel kelli nagħmel 4 kolonni sewax ma nispiċċaw qatt imbagħad mela. L-annimal, il-banana, l-apparat, iċ-ċilindru, ċirimella, l-arblu, ċirko, id-duda li fil-tower, Frankfurter, Firilla jew Firillu, il-ginger, il-ġiraffa, il-gearbox, gimu, gedida, gidi, ħanżir, bima, ħafna annimali, l-iljun, il-kbir, il-king, il-magna, kanna, katuba, kavall, nasib jintenda, kobra, laqwa wieħed, il-long john, l-imdenden, il-mazzozz, il-membru, il-monstru, qed niktiba kif il-nunzju, il-pendlu, il-pesisa, il-pirjol, il-sausage, il-serratizz, żus, sieħbi, stanga, suffara, naħseb, rrid tistgħu timmaġinaw għaliex, trapan, tsok, woody salzet, sausage, frankfurt, daw jidħlu ħafna sewa. Xadin, ix-xieħ, batem tal-mara sewa, il-bezzun, bib il-ġenna, il-bosk, iċ-ċoċċu, il-farfett, il-fetħa, fjura, il-fufu, ġojjel, il-garax, ardalam, id-daqni, is-sufi, torta, il-kanal, il-karus, il-nuċċulinu, di ħelwa, il-nuċċulinu, l-oraklu, il-paċċu, paċoċċu, sewa dan fon pastizzot, il-port, ravjula. Ma nafx x'mi tal-irġiel, ma nafx perspettiva. Ħansemmalkom darba ġbar tuħut minnhom għamiltom forma ta' taqbila. Mażżar inħobbu nużaw lingwaġġ differenti. Ġiet nagħmlu ċuffa. Issa babbu batinninnu. Ejja mmorru bambin. Ejja ħallibsek ix-xużi. Laqwa imma meta niġu għal partijiet privati. L-ismijiet ma nafx minn fejn nivvintaw. Maestro. Għall-imbirka partijiet, tajċ kemm għandna ismijiet, laqmijiet hemm bil-mijiet, assubinu anke l-bniet. Nibdew btiegħu.
Il-firillu, il-kanun, il-pesisa, il-muntun, il-braġolu, l-annimali, il-kaptan, il-ġeneral, il-martell, id-dunga, l-mazza, il-bubun, l-arbru tar-razza, il-ħanżir, il-ximitarra, sakemm naħseb doq il-kitarra. Il-gerwila, l-apparat, il-mexin gun ikkargat, il-fartas lod dal-fajjenza, il-musmar dal-penitenza, il-serkukku, il-pakket, il-piżellu, il-salset, il-geduda, il-xadin, aħjar nieqaf x'waħda din. Issa taħħa! Alla mada! Il-qattus, il-kuklu ċuċċu, il-garax, il-fjura, il-muċċu, il-bezzun, il-pizzu, il-pejxu, il-ġurdin, l-anxu, il-mejxu, il-fellus, il-figurin, il-beċċun, il-ċiċċolin, il-card reader, l-ATM, l-aqmijiet kiku taf xem. Il-karus, il-qasmaxxa, miljon laqamta bil-ħaq, il-maqrut, il-pusiket, sinsu funfu jew farfet, il-bebbux u l-barbaġan, il-passizz, il-ħot l-osban, il-triangel, il-ġuġu, imma laqwa l-Pikachu. Malħana il-buftit il-folja issa. Karatteristika tal-lingwaċ taż-żgħażagħ huma taqsiriet. Kont qed tissemmi inti. Hemm ħafna taqsiriet, speċjalment fil-kitba. Daw jinbidlu ma' żmien. Waħda li ħafna żgħażagħ jħobbu jużaw hekk. Emmel. Fisser mela. DL, dak laqwa. Xaħat jgħidlek xi ħaġa, jgħidlek tgħidlu pereżempju mor tajjeb fl-eżam, jiktulek DL. Mbagħad hemm oħrajn bħal GPS, Gen Panic u Stress, ġifieri dawn ma nafx hekk għadix tintuża di, le? Ma nasibx, xu, nerġgħu nqajmuha. BSB għadha tintuża, le? Browsal. PV, le għadda tintuża PV, morru PV paċa fil-ABZ rajnija ġumma li għaddit u xek ABZ. Mbagħad għandek affarijiet ġodda xek bħal jieje, li jekk jogħġbok, grazzi. HMOD, tistgħu taqraw x'inhi hemmhekk. EMH li semmejt inti ejja minn hemm. U ħafna drabi dawet ngħidhom bl-Ingliż għax kien għaddu ġifi tajt BSB. Mbagħad għandek GSM, so GSM. Daw interessanti x'għandek jisu l-er, u x'hekk jaqbdu l-er. Mbagħad hemm il-ġdida, int bil-serjetà, korrekt. Ejja. Għax breakdown di oħra, breakdown, kulħadd sejjer breakdown. Mbagħad wara breakdown saret depression, kulħadd bid-depression. Issa ma nafx fejn wasaltu, bi-stress fejn wasaltu intu. Ma kien perjodu fejn taqbad dan il-klim tekniku tal-psikanaliżi jisu beda jinfirex. U tgħid, insomma għadhom jintużawux hekk, ikollok problema żgħira tgħid għandi depression, jiġifieri qas ikun nafu x'qed ngħidu x'hekk. Qabar? Qabar. Tajbu, esplicita ċara, xi iktar minn hekk. Iż-żgħażagħ ħobbu jagħmlu ta' ħafna ġenerazzjoni ta' minnhom ta' ġenerazzjoni ta' xejn antiki hawnhekk. Jivvintaw kelma u l-logħba tkun jgħidlek tħobbu dal-oġġett u inti ma tifhimx qed jgħidlek, tgħidlu x'inhu, mbagħad jgħidlek dawwarek f'kelma vulgari, sewwetik espressjoni vulgari. U jgħodu jitqu sewwa, ġifieri jkollok qisu jekk ma tafix minn tix tal-grupp, minn tix ta' ġewwa, hawn xi ftit minnhom. U torġu, pereżempju antika, x'hekk, torġu, daħlu u ħorġu. Pjoti kulħadd jafu x'hekk, qatta roti. Zlaċċu, tal-paċċu, Widgormi, pereżempju jgħidlek ġieli mort Widgormi, tgħidlu le fejn jiġi, jgħidlek bejn hekk taħdem il-logħba. Imbagħad jissemmew ħafna partijiet, il-part tar-raġel tissemma ħafna, tgħidlu jinaf tħobbu trumpant, jgħidlek tiskopri xi li hu tal-iljum fan. Iva. Dik tal-pjoti kienet serja, dik ta' Carmen Carbonaro ta' fuqha. Lejtilo. Inti naħseb kont qed tgħidli Carbonaro kienet istituzzjoni kbira fir-Rediffusions, kienet tagħmel program tan-nisa, kulħadd kien iħobba, kienet tibda bit-talb u ċokolatorji tagħha kollox dossierja samma mbagħad wara ħafna meta veru kien stabbilit ruħha, imma kienet fortunat ma stet fl-aħħar. Xi ħadd kitbilha ittra u kienet taqra l-ittri, għaltilha da raġel, qed Mrs. Carbonaro, tajt ħafna riċetti veru ħobbuhom sbi. Waħda tal-pjoti ma'
U dik biskina għatlu issa dik saqstilek uffiċjali. U meta ġifieri ħarġet hekk, għax dak li ternet wix-xahar. Vera, vera, kienet daqshekk serju. Kienet veru kienet waslet fl-aħħar. Dak li kienet ġanqos. Ħanejlek meta għamel meta tagħmel il-laqmi tal-partit tar-raġel. Il-notaj sew hemm xi ħaġa bħal gimo jew gimu. Ma nix interessanti ħafna. Gimu. Eżatt, iviva, fl-arbi, iviva għal-pene, kurjuża kif raġa tfeġġet, u gimu, u għanżidu lu, ma nafx kombinazzjoni, ma. Emmu jtejdu l-gimu? Għeddu l-gimu, Meta tgħid ħaġar aim, suppost, tista' ġebel wieqaf. Bħalissa jiena qiegħed. Meta nqum inkun aim. Issa nista' naħsbu minn hu l-aim, sewa. Ma l-aim saret game, ma jantika ħafna. Iva. Ma terġa' tfeċċ. Issa daw bħala torġu pjoti u hekk ilhom, imma mbagħad għandek oħrajn tant li huma fid-dizzjonarju. Sewwa tfittex taraġġ, għax hekk tfittxu taraġġ, apparti jfisslek dawk jgħidlek taraġġ li jfisser is-sens ta' torġu, ma nafx kif jispjega, ma mekk mbagħad għandek oħrajn ġodda, ġifieri ronta, kont daqs tinduna jsiru tifsira, ġifieri ronta tfisser u hekk, ġifieri ċuġ baħnan ċoqmos, di tajba ta' ċoqmos, jien meta bdejt nagħlem jisu bħal qed issemmi inti ġrali. Kon bdejt nagħlem lill-ispiżjar, kont nagħlimhom il-Malti. U konna ġbarna ħafna termini mill-lokalitajiet differenti. Ħafna minnhom ma kontx naf xi jfissru, ġifieri termini li jużaw l-anzjani, waħda minnhom kienu di ċoqmos. U ma kontx naf jiena sewa ħsibta xi ridna niskopru ftit xibta marda x'kundizzjonijiet. U min jaf ikkwestjonarju għal darba darbtejn għal ġiena. Sewa xerridnija ma' ħafna spiżjar u dejjem vojta. Mbagħad darba kien hemm kiteb naħseb kelma pastaża, ma li kien hemm bdejt nindaga ftit u skoprejt insomma da ċoqmos x'inhu. Semel, mbagħad ħafna tal-annimali, semel kun tal-ġemel, xkupetru ta' skanetru sewwa, monkan ta' dominikan, ganu ta' nanu, paladin ta' xadin, argastru tal-grammastru. Diċi kumbrejja di kien hemm wieħed ġi fuqi għalli isma' inti tal-Malti, dak kif bdew tal-Malti. Isma' hekk kelma tafad il-kelma ċikkumbrejja u jiena tibda tixita ruħek ġejja kelma ġdida. Imbagħad l-ispjega tagħha imma hija tal-ħġieġ biex tara ġejja. Ara naqta. Ġifieri. Inni ma nfejjaq għalawha, ġifieri xċuċu dunkar, kumbanti, bajta l-infanti, trejza, di wkolli la daqxej, trejza, t-tilet zejza, ma nafx biex liju, tazziju, insomma. Għabat hemm kliem li jeżisti, mhux dejjem ikun invventat, tħuli, nżal kokka, itnieh, daħlu u ħallih, muqran, eżis ħuti, mbagħad taf kif tkompli u xek, ġvidaw, sew. Mbagħad hemm mhux il-vokabularju taż-żgħażagħ huwa wieħed, hemm mbagħad terġa' gruppi żgħar fih dan iż-żgħażagħ. Pereżempju biex insemmi wieħed, hemm il-komunità LGBTQI+, ħanamlu plus sewwa, li mbagħad fih dan għandek termini tagħha, pereżempju l-infa tfisser omosessuali jkun jidher ħafna, nimmaġina mill-Ingliż chandelier, b'xi kalk fuqha. Top u bottom, skont il-pożizzjoni, tikkampja, ġifieri tkun tidher anke tidher, insomma ħafna espressjonijiet. Issa għaliex jeżisti lingwaġġ taż-żgħażagħ, għaliex kull ġenerazzjoni tal-inqas riċenti għandha da lingwaġġ taż-żgħażagħ. Tajb ngħidu li ż-żgħażagħ ħassu l-istorja aktarx daw il-kunċett ta' żgħażagħ faxxa felli mis-soċjetà, faxxa ta' żgħażagħ aktarx qiegħed wara tieni gwerra. Qabel ma naħsibx kellek distinzjoni bej ma kellekx faxxa partikolari għaż-żgħażagħ. Għaliex għandek lingwaġġ taż-żgħażagħ? Raġunijiet huma ħafna. Jinħoloq biex jistabbilixxi ċertu solidarjetà bejn il-membri tal-grupp partikolari u biex jingħażlu minn gruppi oħra. Żgħażagħ jilbsu differenti, jagħmlu xagħrhom differenti u x'hekk bħalissa bil-ferq hawnhekk jew ġaddi dik il-moda. U l-istess allura fil-lingwaġġ, fit-taħdid iridu jingħażlu mill-bqija, ikollhom lingwaġġ differenti. Għad-daħk, l-element tad-daħk iċ-ċajt huwa wkoll parti minnha, ġifieri biex noqogħdu nieħdu gost, biex noqogħdu nitqu.
L-element ta' kreattività lob bil-klim jgħat hemmhekk huwa part integrali mill-lingwaġġ ta' żgħażagħ. Forsi anke l-effiċjenza tad-diskors tibda toħloq dawn il-frażijiet li tifhimhom inti fil-grupp tiegħek biex tinqata' manka biex tqassar taf eżatt xi tfisser. Li interessanti tista' ddur anke gruppi żgħar ta' ħbieb u aktar xi kollhom il-kelma tagħhom li tfisser mazza jinġieli nagħmelha mal-istudenti. Martina mhux qiegħda hawnhekk fil-grupp tagħha għandhom kelma. Meta jkun hemm xi ħadd sexy. Extra? Dik jużaw? Extra? Qabel fi grupp ieħor. Tkun aktar xiftien f'dak il-grupp partikolari. Mhux tagħha biss. Mela-oħra, rridu nżidu wara. Daw ukoll ġifieri biex tiddeskrivi l-apparenza, hemm ħafna kliem biex tiddeskrivi l-apparenza. Ejja, perf, iva, perf tal-1K, mhux naf jien, ejja. U l-beltos, u xek, imorru l-beltos, mhux Mela, mid-dera. Ejja, tid-dizzjonarju, vera, tista' ġborha f'dizzjonarju daw. Milli nifhem, mid-dera biex tkun cool, biex tkun tal-moda, trid fuq Instagram u fuq Facebook, u hekk ikollok 1000 follower, 1000 persuna, 1000 ruħi segwuk. Sewa għallu tkun 1K, hemmhekk tkun tal-1K. La darba l-ħaq dak il-livell, allura sirt taf kif ras kbira, sirt importanti, tista' tidħol fil-grupp. Il-perfs, Marelli, nsejt kif ngħinuni, il-perf, għax hija taqsira ta' perfett, ġinti għax għandek il-follower, allura sirt perf, u xek, u taspira li ssir perf. Ek taħsibha pervertit, imma le. Mbagħad beltos. Xiex? 1000 like, sorry, 1000 like, mhux 1000 follower, iva, tal-1K, 1K like. U beltos, għax daw jinġabru l-belt, ħafna minnhom, u biex jitwasem differenti jmorru l-beltos, u xek, jew belt. Perfland? Perfland. Ġvitajt ħammur Perfland? Xini? Huwa grupp imdaqqas. Da jisu sottogrupp naħseb stajdlu xek, wieħed minn daw sottogruppi wkoll. Li jilbsu b'mod partikolari, jitkellmu differenti, eċetera. Għaliex importanti li nistudjaw? Raġunitu ma ħafna sewa. Anzi, nżid biċ-ċoħra, importanti li nistudjaw b'mod regolari, għax jinbidel ħafna. Imqarta ra t-teżi ta' Xikluna u Barbara li saret fl-2002, tara ċertu espressjonijiet bħalli semmejtilkom ta' minibugs eċċetera li ma bqgħux jintużaw. Importanti li bqgħu nistudjaw b'mod regolari għax jinbidel brata maġla ħafna. Is-soltu fil-lingwistika aħna x'nagħmlu? Nistudjaw, naraw il-lingwa tal-bira, kif bdejt jiena fuq mill-eżempju, li bdejna naraw il-lingwaġġ tal-bira. Mbagħad inqabluh mal-lingwaġġ tal-lum. F'dal-każ qed nagħmlu xi ħaġa bil-maqlub, qed naraw il-lingwaġġ tal-lum. U bih b'xi mod nistgħu inbassru il-lingwaġġ ta' għada, nagħmlu xi ħaġa differenti. U hekk għax daw iż-żgħażagħ jekk jibqgħu jitkellmu hekk u hekk dawn l-espressjoni jibqgħu jintużaw. Iż-żgħażagħ mbagħad isiru l-adulti, isiru xjuħ, u jista' jkun għax dejjem jista' jkun fil-lingwa qatt ma tipprevedi eżatt il-fejn tkun sejra, li l-hemmhekk mixja. Allura kif se tkun il-lingwa ta' għada? Ġet nara l-ġużi għal ras wiċċu. Qed tistana jew qed tiftaqar. Ħafna drabi jekk taraw dal-ktieb li semmejtilkom l-ewwel għandu sottotitlu Language Change, Progress or Decay. So għandek daw iż-żewġ mistoqsijiet. U li tipprova twieġeb dal-ktieb affaxxinanti ħafna, interessanti, apparti li huwa ktieb li tgħallem ħafna minnu miktub bi stil aċċessibbli. Nissuġġeri ħafna. Targumenta li il-possibilitajiet mhumiex tnejn. Mhumiex kif nitkellmu aħna dejjem fuq progress jew regress, fuq li xi ħaġa tistana jew tiftaqar. Imma titkellem fuq it-telet possibilità, l-ebda waħda minnhom. Sempliċement għandek bidla, qed tinbidel. Tinbidel il-lingwa. Bħalma semmejtikom eżempju l-midu, bħalma bewet wieħed fis-sebgħinijiet kien jgħidu tal-life, mhux hekk. Imbagħad saret tal-ġen men, bis-sens, mhux hekk. Għamilna żmien twin ngħidu bis-sens, mhux hekk. Imbagħad faqa' sew li qdiemet u issa tal-bliħ biex inkun għalaqt bil-life u l-bliħ. Grazzi nies.